It-tieni parti ħbub tad-deb ta' Trevor Zara. Fid-dar tagħna il-milied konna niċċelebraw bil-kbir. Mhux biss bi presepju daqsiex taħt it-taraġġ u bambini jew fil-ġulbiena fit-tieqa tas-salott, imma wkoll bikla kbira li għaliha ommi kienet tistieden lit-tzijiet kollha. Iżda dak il-milied ommi kienet tatni il-qata ta' ħajti. Ħa, qalt li waqt li newlit li ġewlaq. Murħu dan l-ikel lil Dolor. Dolor tal-tates? Staqsejta xokjati. Mela min? Taf xi Dolor oħra jaqa'? Muru għajdilha qaltlek ommi il-milied it-tajjeb. Ejja ħaffef u toqgħodx banda lil ġewlaq lawnu lil. Ma nafx jekk fis-snin ta' qabel ommi kienet ukoll bagħtet l-ikel lil Dolor. Forsi soltu kienet tibgħat lil ħuti. Għandu mnejn dik is-sena derilha li kont kbirt biżżejjed għal qadja bħal dik. U jienu sejjer għal għand Dolor intbaħ tal-ewwel darba f'omri li Dolor ma kellha lil ħadd. Waqt li aħna konna se nqattaw il-milied mazzijiet u l-kuġini, Dolor kienet se tqattaw biss mal-qtatis. F'dak il-mument ħassejtni ċert li l-praspar kollha li kien jgħidilna Marju kienu biss ħrejjef. Illum niskanta kif ommi qatt ma tħajret tistieden lil Dolor id-dar għall-ikla tal-milied. Iżda ommi kollox kienet tagħmel bil-qies, anki karità. Sibta bil-qiegħda fl-intrata bil-bib imbexxaq. Donna kienet qed tistennini. Meta nowwiltilha l-ġewlaq u tennejtilha dak li qalt li ommi, fuq wiċċha rajt l-istess bissima ċkejkna ta' meta kienet selmet lin-nannu Mikiel. Stenna nitfe, ħannewwilek il-ġewleq, qalt li. U jimbqajt fuq il-għadba. Ir-riħa tal-pipi tal-qtates żammitni lura aktar minn kull seħer li setet kienet taf tagħmel Dolor. L-qtates kienu qishom id-del tagħha. Ma nafx kif qatt ma rifset xi tnejn minnhom. Meta xammew it-timpana u d-dundjan aktar dewwinewħu u jinħakku ma' riġlejha. Ħo, qalt li, malli ġiet lura bil-ġewlaq battal. Ejt l-ummok, għeltlek Dolor, grazzi ħefne u l-melet it-tajjob. Jien diġà se mbewweġ, imma Dolor ħatfitni minn driegħi. U dun għalejk. Ġol pala tida tfaċċa karus tal-fuħħar qisu rummena. Ħun xkitlik si tħebbet milli tħebbent. U mal-kelma, mill-but tal-fardal, ħarġet si tħabbit, tleq u tagħmmex donna tad-deb. ċeħtita fix-xaq tal-karus u waqt li ċekċkitu, żidet tgħidli: bdewni l-ħabbiet qatt ma tkewn waħdik. Mid-dar ta' Dolor għad-dar tagħna mhux żgur kelli 2 minuti mixi, imma naħseb li domt kwarta sa ma wasalt. Bdejt miex niqisni nemla apposta biex forsi jirnexxieli nifhem xi ħaġa. Kif kienet taf Dolor li l-aktar ħaġa li tferraħni kienet meta n-nannu Mikiel jagħtini xi solt jew si tħabbi ġdida. Darba biex jippruvani, in-nannu Mikiel kien ħareġ minn butu 2 muniti, 6 pence maħmuġ u 6 tħabbi tleq. Li ma trid minnhom? Kien staqsini b'dik it-temiża klassika tiegħu. Jien minnu fih għażilt is-6 tħabbi ġdida u waqt li n-nannu fex jitħaq u jqanfidli xari, tawmli t-2. Sa tajjeb li ngħidu li 6 pence kien jiswa ħafna iktar minn 6 tħabbiet. U Dolor donna kienet taf b'kollox. Forsi ġieli tkellmet mommi jew man-nannu. Imma le, ma jistax ikun. Marju kellu raġun f'dak kollu li kien jgħid. Dolor kienet saħħara. Anke leħena jħarħar li qatt ma kont smajtu qabel kien ta' bil-ħaq kif suppost ikun il-leħen ta' sħaħar. U qabel dħalt id-dar ftakart f'ħaġa oħra. Tajt, x'ridet tfisser bih dak l-aħħar kliem li qalt li. L-għada tal-milied lil Dolor sabuha mejta. Ommi kien se jagħtiha ħażin. Żgur id-dundjan jew it-tumpana. Imma
Aħna l-kol konna kienna minnhom u kulħadd kien qawwi sħiħ. Imma ommi ma kellix għalfejn tinkwieta. Il-ġirien sabu li kell Tommi fl-armarju bla ma kien mimsus u Dolor mejta f'soddita bil-qtates kollha bil-qiegħda fuqha. Mill-għada stess beda il-misteru tal-karus. Jien kont iddeċidejt li ġo dak il-karus nixħet biss muniti tas-sitt ħabbiet ġodda donnhom dieb. Imma dawn ma kontx issibhom meta trid. Għalhekk mhux ta' b'xejn skantajt meta l-għada ċekċikt il-karus u derli li ġo fih kien hemm żewġ muniti. Dawn il-karusijiet tal-fuħħar ma kinux jistgħu jinfetħu. Biex toħros il-flus ta' ġo fihom kellek biss triq waħda. Tkissirhom. Ippruvajt indaħħal sikkina mix-xaq biex nara jirnexxi li xinżerżaq waħda mill-muniti l barra. Kollu għal xejn. Imma tal-inqas bis-sikkina rnexxieli naċċerta ruħi li muniti kien hemm tnejn. U l-għada l-muniti saru 3. U l-bitada 4. Ma stajtx nifhem x'kien qed jiġri. Xi ħadd kien donnu jrid jgħaddini biż-żmien. Jilgħab li xi ċajta. Forsi kien innannu l-Mikiel li meta wrejtu l-karus sfidan jekk kellix ħila l-imlieħ. Jew ommi li kienet dejjem tgirgirli l-flus ġobuti joqomsu. Minnu fih xkitt il-karus fil-qiegħnet tal-kexxun tal-gradenza. Waħħaltlu biċċa tejp max-xaq, geżwirtu ġo flok qadin u ma rridx immissu iktar. Ridt nipprova ninsih, imma ma stajtx. U wara xi 4 ijiem erġajt mort nittawwallu. Kien għadu kif ħallejtu jien bit-tejp b'kollox. Imma kien itqal. U jċekċek aktar. Bil-fors kien sabu xi ħadd u wara li xeħit li l-flus fih reġa' qiegħed it-tejp kif kien. Jeħtieġ nibdillu l-moħba. Fil-qiegħ tal-gwardarobba kelli baskett tal-iskola qadim li ġo fih kont inżomm xi wħud mill-pitazzi tas-snin li moddija. Batt il-karus bil-flott kollox u deffistu fih. Ma nafx kif irnexxieli nrażżan lil innifsi u ndum madwar 3 ġimgħat jew aktar ma nersaq lejh. Il-kurzità minn dejjem kienet waħda mid-debbolizzi tiegħi. Iżda lejla waħda, meta ġejt lura mill-iskola, ħassejt xi ħaġa tgħidli li dakinhar kien jeħtieġ immur inġib il-karus. Kont qattajt il-jum kollu moħħi fih. Ommi kienet medija fil-kċina, in-nannu Mikiel kien barra u ħuti kienu għadhom ma ġewx mill-iskola. Żgiċċajt inkiss lejn kamarti u mort ingerfex fil-gwardarobba. Niftakar sewwa li dak li ħassejt malli ġbidt il-karus il-barra kienet taħlita stramba ta' staġib, biża' u ferħ li qatt ma rġajt ħassejthom darba oħra mħaltin fl-imkien b'dak il-mod. Mhux biss il-karus kien tqil ċomp, imma tant kien fgad bilus li x-xfarijiet tal-muniti kienu jistgħu jidhru mix-xaq. Għalaqt il-bib ta' kamarti u waqt li erġajt gerbibt il-karus ġol flok, tajtu daqqa b'saħħti kollha mal-art. Ġo nofs il-flok, qalb il-bċejjex tal-fuħħar imkisser, kien hemm gozz 6 ħabbitiet ileqqu kollha ġodda donnhom tad-dieb. Għall-ewwel ma għarrafx se naqbad nagħmel, bqajt inħares ċass lejhom qisni qed nara ċorma fantażmi żgħar. Imbagħad tfajt kollox ġol flok u tlaqt niġri l-barra. Ġrejt lejn il-pjazzetta tal-għajn, xtaqt insib lil Mario u ngħidlu b'kollox, imma fl-istess ħin ma kellix aptit nara l-ħadd. Xtaqt nibqa' waħdi, jien u l-għajn u l-fuħħar imkisser u l-gozz ħbub ileqqu. Imma ma kontx waħdi. Bil-qiegħda ħdejn l-għajn kien hemm Kitty tmexmex subaħħa. U hemm tintemm it-tieni parti tal-istorja.